Fit-tielet kwart tal-2025, l-indiċi tal-prezzijiet tal-proprjetà residenzjali rreġistra żieda annwali ta' 5.7% meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2024. Dan kien konfermat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li spjega wkoll kif fi żmien mistħarreġ l-indiċi tal-prezzijiet tal-appartamenti u l-indiċi tal-prezzijiet tal-mażonett kellhom żidiet annwali ta' 5.3 u 5.9% rispettivament. Fit-tielet kwart tal-2025 kien hemm żieda ta' 1.6% meta mqabbel mat-tieni kwart tal-2025. Intant din il-konferma tkompli turi kemm il-maġġoranza tal-poplu Malti wawċi qed iġorr piż kbir biex jixtri proprjetà. Dan wara l-istudju ieħor ippubblikat fl-aħħar jiem wera li hemm nuqqas serju ta' affordabilità fis-settur dovuta għaż-żieda fil-kirijiet li qabżet it-tkabbir tal-pagi u l-aġġustamenti għall-għoli tal-ħajja. Il-Union bl-isem Solidarjetà ippubblikat studju li juri li inqas minn 25% tal-familji jaffordjaw il-kera li jħallsu. 25% sa 30% jisibuha marġinalment affordabbli. 30% sa 40% ikunu taħt pressjoni u iktar minn 40% jħossu pis żejjed biex laħqu mal-kera. Fid-dawn ta' dan kollu, il-Partit Nazzjonalista talab lill-Gvern biex ipoġġi mal-Oppożizzjoni u flimkien ma' stakeholders professjonisti fil-qasam u mal-pubbliku iħarsu b'serjetà lejn soluzzjonijiet biex kulħadd ikun jista' jerġa' jibda jgħix ħajja b'dinjità b'saqaf fuq rasu.